Jina Gemma Sirol, il-Kummissarju ta' St. John Ambulance. St. John Ambulance jaqda' volontarja li tagħti servizz tal-ewelajnuna waqt attivitajiet ta' massa ħafna drabi u nagħtu servizz lil kulħadd, il-kull min ikollu bżonn jiġifieri min iweġġa u nirringrazzjaw ħafna l-Malta Community Chest Fund illi permezz tad-donazzjoni li tagħna stajna nimlew iktar l-ambulanzi tagħna b'affarijiet illi għandna bżonn għax-xogħol tagħna. Xi kultant tixtri l-ġdid imma minn żmien għal żmien ikollu bżonn tibdel ukoll. U nirringrazzjaw lil Malta Community Chest Fund ta' din id-donazzjoni.